Sfortunatament il-ġurnata tas-Sibt spiċċat fi traġedja għal raġel Ingliż ta' 62 sena. Raġel tilef ħajtu fil-baħar fl-akwati ta' triq Trunġiera fil-Qawra kif ittellem il-baħar bla ħajja. Il-każ seħħ għal ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar meta l-pulizija daħlilha rapport li kien hemm persuna fil-baħar. Fl-istqarrija ntqal li jidher lir-raġel waqt li kien fuq il-blat għal xi raġuni tilef il-bilanċ u waqa' il-baħar. Immedjatament fuq il-post issejjaħ tim mediku kif ukoll ħaddiema ta' salvataġġ sabiex jagħtu l-ewwel għajnuna huma tellgħu lir-raġel ta' 72 sena mill-baħar iżda t-tentattivi kollha li saru sabiex isalfawlu ħajtu sfumaw fix-xejn kif sfortunatament kien iċċertifikat mejjed fuq il-post. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Raġel li ħattret inkjesta maġisterjali. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija tad-Distrett dwar dan l-inċident għadhom għaddejjin.